Flimkien magħna Mario Gallia, kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise. Insellimlek rajna li kellna diffikultà li issa inbidlet f'opportunità. Allura jiena se nsaqsik x'tib ta' ħidma saret biex issa wasalna l dan ir-riżultat allura. Insellimlek, insellem kull ma qed isegwi l-programm. Naħseb il-ħidma ma bdiċ issa, ġifieri naħseb l-iktar ħaġa importanti li ngħidu huwa li meta id-Delaru kienet iddeċidiet li tnaqqas il-parti tal-printing tagħhom tal-currency printing, għalkemm kulħadd tiddispjaċih li kien hemm ammont ta' nies ħajspiċċaw bla xogħol, però l-istess waqt li d-Delaru ħabbret li kienet se tagħmel Malta bħala ċentru ta' eċċellenza għal tip ta' printing ieħor, il-Malta Enterprise ta' tal-għajnuna kollha meħtieġa biex dan isir. Għajnuna bil-pakketti tal-inċentivi tagħna, barra minn hekk anki għajnuna fuq training tan-nies u dak kollu li aħna normalment ngħinu l-industrija bihom. Naħseb dik kienet diġà pass li aħna urejna li għalkemm il-kumpanija ħadet dik id-deċiżjoni xorta konna lesti nissapportjawhom. It-tieni punt importanti huwa li d-Delaru għandha track record tajjeb ħafna Malta, speċjalment fuq il-ħaddiema, fuq il-performance tal-ħaddiema tagħha. Ġifieri l-għaqal tal-ħaddiema tagħha, l-flexibility, il-fatt li għandek ħafna nies li ilhom jaħdmu ħafna mal-kumpanija, kif semma llum il-Chief Operating Officer ta' Delaru, il-ħaddiema labu parti importanti ħafna f'din id-deċiżjoni li huma jirriversjaw dak li kienu qalu se ilu u jkomplu bil-printing Malta. Anki l-kontribut tal-unions kien importanti għal-Workers Union f'dal każ li wkoll femet meta s-sitwazzjoni kienet dik li kienet se ilu u naħseb il-kollaborazzjoni tal-Gvern, tal-Malta Enterprise, tal-unions u l-iktar tal-ħaddiema kien ta' inkoraġġament ukoll għall-kumpanija biex tarġa' tħares lejn Malta bħala ċentru tal-printing. Naħseb sodisfazzjon meta jitħabbar li ġej xogħol ġdid għal pajjiżna u sodisfazzjon ukoll meta nkunu nafu li x-xogħol jagħtaw u se jibqa' hawn internament. Apparti nimmaġina sodisfazzjon, però x'ingħad, x'ħassejtu, kif irreġixxejtu? Naħseb din hija fl-istorja industrijali ta' Malta, naħseb din hija ġurnata importanti. Għaliex li jkollok kumpanija bħal Delaru li hija worldwide hija kumpanija li hija world leader f'dak li tagħmel, ġifieri l-ikbar kumpanija fid-dinja ta' currency printing, hija meta jkollha kumpanija bħal di tkompli tikkonferma li ħajkomplu jinvestu Malta, dan jagħti kuraġġ kbir lill-Gvern, lill-Malta Enterprise, lill-ħaddiema, lill-pajjiż kollu, imħabba l-kompetittività tal-pajjiż, ġifieri inti id-deċiżjoni tagħhom ovvjament kienet ibbażata fuq il-kompetittività ta' Malta. U li inti li żżomm u tkabbar dak li għandek huwa importanti daqs li ġib il-ġdid, jekk inti ġib il-ġdid u titlef li għandek qed tibqa' fejn inti. X'għamilna post mill-aqwa bħala Malta, apparti l-kompetittività, x'għamilna post mill-aqwa għan-negozju? Hemm ħafna komponenti, diffiċli tagħmel analiżi daqshekk. Ovvjament kif għad naħseb l-ikbar esit tad-Delaru kien fil-kwalità tal-ħaddiema tagħhom, ovvjament is-sapport tal-Gvern li kien dejjem hemm li jisma' lill-kumpaniji. Fl-aħħar mill-aħħar kemm Malta tiddeliverja, ġifi dik id-differenza bejn il-ġodda u l-eżistenti. Ir-riklam tal-eżistenti huwa għax Malta tkun qed tiddeliverja. Ġifi waqt li dak li jiġi ġdid huwa għaliex il-marketing tal-Gvern u tal-Malta Enterprise ikun tajjeb, imma meta kumpanija tibqa' u ġifi għax il-pajjiż kollha qed jiddeliverja. Naħseb din hija hallmark tal-pajjiż li bħalissa s-settur tal-manufacturing huwa sejjer tajjeb qegħdin naraw mhux biss kumpaniji ġodda manki espansjonijiet li qegħdin isiru, naħseb li hija timbru tal-pajjiż tal-effiċjenza u tal-kompetittività ta' Malta.